nistgħu nħabbru li mill-10 ta' Mejju se nirrilaxxjaw numru ta' restrizzjonijiet oħra. Dan ifisser li ġimagħtejn minn għada inkunu qed nagħmlu pass ieħor importanti l quddiem. Matul il-15-il jum li ġejjin sa ma naslu għal dik id-data eluf ta' persuni oħra ikunu komplew jitlaqmu biex jipproteġu ruhom. Għalhekk mill-10 ta' Mejju se jkunu qegħdin jitneħħew dawn ir-restrizzjonijiet. Sport professjonali fejn hemm contact ikun jista' jibda training dwaru. L-isport non-contact se jkun jista' jkompli kollu mingħajr spettaturi. Arts education u attivitajiet ekstra kurrikulari wkoll jistgħu jerġgħu jibdew. Ikunu jistgħu ikomplu wkoll il-lezzjonijiet tad-dottrina. Jerġgħu jibdew jarmaw is-swieq fil-miftuħ, ir-ristoranti u l-snack bars jistgħu jibdew jiftħu sal-5 ta' wara nofsinhar. Ma' kull mejda jista' jkun hemm sa massimu ta' 4 persuni. Wara l-5 ta' wara nofsinhar ikomplu iservu fuq bażi take away u delivery kif qed jagħmlu bħalissa. U se jitneħħew ukoll ir-restrizzjonijiet tal-ivvjaġġar bejn Malta u Għawdex. Dan huwa għalhekk il-pass li jmiss fi pjan kawt li fassalna mal-esperti mediċi bbażat fuq l-evidenza xjentifika.